Sa dan it-tant wara l-konferenza tal-aħbarijiet li ta' Claudio Grech wieġeb John Dalli għal dak li skontu huma spekulazzjonijiet intiżi biss biex iħawdu l-imħuħ tal-poplu. Dalli qal li għażel li jipparteċipa f'dan il-proċess għax fi kliemu is-saħħa hija kwistjoni nazzjonali li tmur lil minn kull partit politiku. Dalli kompla biex qal li huwa aċċetta li jagħmel ir-rapport dwar Mater Dei fuq bażi volontarja. U għastqar li mandu lebda pożizzjoni għolja la fiħdan l-Isptar Mater Dei u lanqas fil-Ministeru tas-Saħħa fil-waqt li ma jieħu lebda deċiżjonijiet. Dalli sostna li dan ir-rapport mhux il-pożizzjoni tal-Gvern imma l-opinjoni personali tiegħu wara li jinvestiga s-sistemi ta' tmexxija fl-Isptar Mater Dei. Dalli jippreċiża li meta l-Ministru qal li hu ma kienx ikkummissjonat li jagħmel ir-rapport, rid ifisser li huwa ma kellux jitħallas għal dan ir-rapport kif fil-fatt ġara. Dwar il-qasam tal-IT, dalli saħaq li hemm konfużjoni bejn il-25 miljun euro f'kuntratt u s-sistema tad-database fuq il-pazjenti. Dwar il-kuntratt tal-25 miljun euro, dalli qal li kienet il-mita l-Aġenzija tal-Gvern li waqfet dan il-kuntratt u sa issa mhux infurmat jekk dan il-kuntratt ingħatax jew le. Dwar is-sistema tad-database tal-pazjenti, dalli qal li bis-saħħa tal-Ministru tas-Saħħa il-pajjiż franka 2 miljun u 500,000 euro. Dan għaliex flokt qabdet il-kumpanija li kienet qed tieħu ħsieb il-manteniment tal-programm, il-Gvern għażel lil wieħed mill-konsulenti tiegħu biex jaġġorna s-sistema u ta' dan ma jieħu l-ebda flus żejda.